Bil-Malti ngħidu qisek San Tumas. Meta ngħidulu xi ħadd qisek San Tumas infissru li inti naqra waħda stinatħi. Qed tara l-evidenza xxieda quddiemek qed ngħidlek x'ġara u inti tibqa' ma temminx. Trid tmiss bidejk, trid tara inti imbagħad temmen. Tumas darba kien fil-verità hekk. Naqra stinat. Dubjuż. Ma rridx jemmen. U dalgħodu mill-iżbal tiegħu aħna għandna x'nitalmu. Nitalmu wkoll però illi Tumas mhux dejjem baqa' qisu San Tumas. X'imbagħad hemmen. U għandna ħafna wkoll x'nitalmu mill-fidi tiegħu illi ta' xhieda mod ċaru qawwi għal Siedna Ġesu Kristu. Nitalmu kemm min-nuqqas ta' twemmin ta' Tumas kif ukoll mill-fidi li huwa stqar. Hemm differenza bejn li tkun bil-Malti ngħidulu mazzun, gullible, wieħed li jibla kollox, li jisma' xi ħaġa u jemmen bla dubju, bla ma jistaqsi, bla ma jfittex is-sors ta' dak li sema, jemmen kollox. Telat post fuq Facebook u qisu l-Vanġelu, jaċċetta mill-ewwel u jixxerja u jwissi lil dak u l-ieħor bla ebda difiża ta' xejn, jemmen kollox. Sfortunatament hawn ħafna nies li huma hekk u huma ovvjament suġġetti li jkunu mqarqin bil-kbir. Però mbagħad l-estrem li ieħor hu meta għandek xhieda li hija konvinċenti, xhieda li hija ta' min joqgħod fuqha. U inti tibqa' stinat u tibqa' ma temminx. U Tumas kien ixaqleb lejn din in-naħa. Ma kienx mazzun, imma kien iktar bniedem illi ma kienx lest li jaqbad u jemmen hekk f'ħakkatajn minkejja x-xhieda li kellu qudiemu. Taħsbu intom illi Tumas kien messu hemmen meta l-apostli sħabu l-10 l-oħra li kienu raw il-Ġesu qalulu li raw il-Messija kien messu jemmen iva jew le. Jien hekk naħseb. Naħseb jiena l-apostli ftakru hawnhekk qegħdin ftit ġranet wara l-mewt ta' Ġesu. Ma kienux f'burdata li jagħmlu ċajt, ejja nagħmlu prank, ejja nitqu waħda bih. Mument serju, mbeżżajn, magħluqin u l-bib imsakkar jgħidilna. Minħabba l-biża' tal-Lut għax kienu jafu illi dak li ġara lil sidhom seta' faċilment tkun is-sem tagħhom ukoll. Huma stess meta ġiet Marija tgħidilhom, meta ġew id-disċipli ta' Emmaus ukoll ma setgħux iniżluha li Ġesu qam il-mewt. U meta Kristu derilhom bejn il-biża' bejn il-ferħ laqqas biss ridu jemmnu li tassew qam il-mewt u Ġesu qalilhom araw idejja, araw riġlejja. U baqgħu dubjużi u talabhom xi ħaġa x'jieklu, ġabulu ħuta u kiel qudiemhom biex jurihom illi hu tassew qam mill-mewt. U naturalment Tumas illi dakinhar inserta ma kienx hemm, meta ġie tistgħu timmaġinaw daw x'entużjażmu fuqhom jgħidulu isma' rajna l-Messija u ġie u kiel magħna u rajna l-ġismu u rajna l-marki tal-imsiemer f'idejh. Kien messu hemmen. Għax dan ma qallulux wieħed jew tnejn jew tlieta ma 10 min-nies qegħdin jagħtu l-istess xhieda illi hekk hu. U mhux biss, niftakru wkoll li Tumas bħala ludi devot kien jaf l-Iskrittura u kien jemmen li Ġesu hu il-Messija. Bla dubju minn dak li kien ra fit-3 snin ta' qabel bil-mirakli li ra l-Ġesu jgħid u t-tagħlim tiegħu kien jaf li hu l-Messija. U x'kienet tgħid l-Iskrittura dwar il-Messija fis-Salm li qrajna dalgħodu? L-Iskrittura tgħid int ma tħallix ruħi fis-saltnet tal-imwiet
inti turini il-modija tal-ħajja. U f'post ieħor, fl-Iżajja, jgħid li wara li jagħti ħajtu b'sagrifiċċju għad-dnub u jara l-frott ta' tbatija ta' ruħu u jissodisfa ruħu. Wara li ta' ħajtu bit-tbatija għad-dnubiet wara li Kristu kellu jmut, imbagħad kellu jara l-frott ta' tbatija ta' ruħu. Kif jista' jarhom jekk ma jqumx mill-mewt biex jarhom il-frott ta' tbatijiet ta' ruħu? L-Iskrittura kienet tagħti xieda li l-Messija kellu kemm ibati kif ukoll li jqum. U Tumas baqa' stinat, baqa' ma jemmix. Imma wkoll dak li kien qalilhom Ġesu fuq perjodu ta' 3 snin, għal darba, darbtejn, 3, Kristu kien wissihom lill-Apostli, kien qalilhom x'kellu jiġrilhom. Fil-Vanġelu ta' Marku għal darba, darbtejn, 3, Ġesu jgħidilhom araw, tilejn Ġerusalemm u bin il-bniedem jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-iskribi u jikkundannawh għall-mewt u jagħtuh f'idejn il-ġentili u jiddieħqu bih u sawtuh u jobsqulu u joqtluh. Ġraw dan l-affarijiet? Ġraw kif kien qal Ġesu li kellhom jiġri? Punt, iva, kollha ġraw. Min għaliex ma temmiex l-aħħar frażi tas-sentenza li qal Ġesu u fit-tielet jum jerġa' iqum. Dan il-Ġesu li jintgħamel 3 snin miegħu. Inti tafu bħala bniedem qarrieq, bħala bniedem giddieb, jew kull ma qal dejjem seħħ. Huwa kredibbli dan Ġesu li inti għamel 3 snin miegħu. Għaliex mena tibqa' ma temminx dak li hu stess kien ipprofetizza li kellu jiġri. Iva, Tumas kien messu emmen fuq il-bażi tal-Iskrittura, fuq il-bażi ta' dak li kien qal Ġesu u fuq ix-xhieda li taw l-Apostli sħabu. Dak huwa Tumas li ma jemminx. Però hawnhekk kien jintervjeni Ġesu Kristu. Illi minflok iċanfar blaħrax lil Tumas kif kien ħaqqu. Ġesu fil-klemenza tiegħu, fil-ħniena tiegħu, ġimgħa wara jerġa' jidher lill-Apostli. Jerġa' jiġi fosthom miġburin flimkien fl-ewwel ġimgħa il-Ħadd bħalma qegħdin nagħmlu aħna. Interessanti illi kif daħal u sellem lill-Apostli kollha għallhom islim magħkom, idur mill-ewwel fuq Tumas u jgħidlu ġib sebek l-hawn. Isejjaħlu bismu qallu ġib sebek l-hawn u wara jdejja u ġib idek u daħħalha f'ġenbi u la tkunx bla fidi. Iżda emmen. Kristu taħ lil Tumas dak li talab, dak li xtaq, id-domandi li kien għamel, il-kundizzjonijiet illi Tumas stess għamel biex jemmen, ta' omlu. U fl-istess ħin taħ ċanfira żgħira meta qallu Tumas għax rajtni emmet. Imma ta' ħifa il-kundizzjonijiet biex jemmen. Ġie qudiemu u Tumas seta' juża 3 sensi ewlenin tagħna. L-ewwel nett il-ħars seta' jarah u aħna kif narfu lil xulxin. Mhux mid-dera ġenerali tal-ġisem tagħna u b'mod partikolari il-fattizzji tal-wiċċ. Tumas seta' jarah hemm qudiemu. U kif narfu aktar lil xulxin anke fuq telefon mhux narfu t-tonalità tal-leħen tagħna. Hemm xi ħaġa partikolari f'kull leħen u dik hija l-fingerprint tiegħek. U Tumas issa seta' jisma' lil mgħallem tiegħu ikellmu b'dik il-vuċi familjari li hu kien jafa għal 3 snin sħaħ. U jekk dak ma kienx biżżejjed, Ġesu offrilu illi jpoġġi subajh fil-marki tal-imsiemer. U fid-daqqa li kellu f'ġenbu
il-ferita li kellu f'ġenbu tal-lanza. Biex jikkonferma li dak u tassew Ġesu li ju kien jaf li miet u li reġa' qam b'ġisem glorifikat. Iva, f'dak il-mument l-istinazzjoni ta' Tumas, id-dubji kollha tiegħu evaporaw u Tumas emmen li Ġesu qam minn bejn l-imwiet. Imma huwa interessanti illi it-tweġiba ta' Tumas għal dan kollu ma kienitx iva Ġesu issa nemmen li inti qomt mill-mewt. Imma Tumas fem is-sinifikat tal-fatt illi Ġesu qam mill-mewt. Għax it-tweġiba ta' Tumas kienet mulej tiegħi u Alla tiegħi. Sentenza sempliċi, qawwija, mingħajr ekwivokazzjoni ċara. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Tumas jafferma s-sovranità ta' Kristu, mulej is-sit li jippossedi l-univers u Alla, il-ħallieq, is-Salvatur, il-Feddej. U mhux biss mulej u Alla, imma mulej tiegħi. Inti s-sit tiegħi, inti dak li xtrajtni jiena tiegħek, jiena l-iskjaf tiegħek, jiena d-disċiplu tiegħek. U Alla tiegħi. Jillilek nadurak. Jillilek inqimek, jiena lilek inqisek bħala Alla tiegħi. U Tumas hawnhekk kien qiegħed jirrepeti l-kliem tal-qaddisin tat-Testament il-Qadim illi lill-Alla ta' Iżrael kienu jindirizzaw b'dawn iż-żewġ titli mulej u Alla. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Pereżempju, f'wieħed mis-salmi naqraw jien infaħrek Sidi Alla tiegħi b'qalbi kollha, niglorifika ismek għal dejjem. Kif indirizzah lill-Alla Sidi u Alla tiegħi. F'post ieħor stembaħ u qum biex tagħmel li ħaq Alla tiegħi u s-Sitt tiegħi biex taqbes għal kawża tiegħi. Għal darba oħra is-salmista jindirizza lill-Alla b'dawn iż-żewġ titli Alla tiegħi u Sit tiegħi li huma applikati issa għal mulej Ġesu Kristu, konferma ċara kemm tas-sovranità tiegħu kif ukoll tad-divinità tiegħu. Iva Tumas fil-qawmien ta' Kristu interpretah bħala xhieda, bħala evidenza, bħala prova li Ġesu dak ir-raġel li jgħix magħhom għal dawk it-3 snin ta' qabel huwa s-Sit u Alla il-ħallieq. Nistaqsi kif wasal għal din il-konklużjoni? Kif ta' din l-interpretazzjoni il-fatt li Kristu qam minn bejn l-imwiet? Lew ħaġa li tiġini f'moħħi din. Tiftakru meta Tumas qal lill-Appost li ġie ma qabel jekk jien ma narax u ma mmiss u ma ndaħħal subajja? Ġesu ma kienx fid-der preżenti hemmhekk, imma ġie ma wara kif der Ġesu jiffaċċjah b'dik it-tam, b'dik ix-xewqa tiegħu, b'dik il-kundizzjoni li kien għamel, Kristu jaqralu qalbu, jaqralu moħħu u jgħidlu ejja, għamel dak li inti xtaqt. Tumas hemmhekk kien affaċċjat bl-omnixjenza ta' Ġesu Kristu. L-ewwel xhieda tad-divinità tiegħu. Ma mhux biss. Għaliex ir-reżurruzzjoni l-qawmien hija s-siġill ta' Alla il-Missier fuq Ibnu Ġesu Kristu li dak huwa tassew Ibnu. Matul il-Ministeru Pubbliku tiegħu. Kemm il-darba Ġesu kien jgħid li hu l-iben Alla. U kellu din il-konfrontazzjoni kontinwa mal-Lut. Għax huma mridux iniżluha li Ġesu hu l-iben ta' Alla. Darba minnhom pereżempju fi Ġwanni 5. Il-Lut riedu joqtluh għax qal li Alla hu missieru u bekk għamel lilu nnifsu daqs Alla. F'post ieħor
Meta Ġesu qal jien u missier ħaġa waħda għal darb'oħra. Il-luċ ta' u joqtluh, Ġesu qalilhom ma jien għamilt ħafna mejjel tajbin foskom, għalli ma waħda tridu tħaġruni. U huma qalulu, għal xi jemil tajjeb ma nħaġrukx. Iżda dawa għax int bniedem tagħmel lilek innifsek Alla. U reġgħu riedu joqtluh u baqgħu isusu warajh sakemm irnexxielhom tiġihom ix-xoqqa f'moxta u permezz ta' Ġuda li jitradih jaqbduh, jarrestaw, jipoġġuh quddiem il-qassis il-kbir. U x'kienet l-akkuża ewlenija li kienet qed tagħtihom fajnhom meta hu l-qassis qallu ċaru tont qallu għajdilna jekk intix tassew bin l-imbierek. U Ġesu ma ċaħaġ imma afferma li hu tassew liben ta' Alla. U hemmhekk il-qassis il-kbir iċċarrat il-biss tiegħu, smajtu għad-dawa u kulħadd qabeż li dan ħaqqu il-mewt. Għalhekk qatluh lil Ġesu għax hu kien qiegħed jesiġi, kien qiegħed ixandar li hu liben ta' Alla u huma fehmuh sew illi b'dik l-istqarrija Ġesu kien qed jafferma li hu daqs Alla li hu tassew. U fuq is-salib kienu qegħdin jiċċikawh u jgħajruh jekk inti liben ta' Alla ħajġi Alla issa jsalvak. U dakinhar Alla l-Missier waqt li Kristu kien qiegħed jiġi insultat fuq is-salib għax hu kien jgħallem li hu liben tiegħu. Alla l-Missier baqa' sieket għal dak il-mument. Tkellem Alla l-Missier 3 ijiem wara meta lil Ġesu Kristu qajmu minn bejn l-imwiet. Għalhekk l-Iskrittura tgħidilna li ibnu Ġesu Kristu Siedna li ġej minn nisel ta' David skont il-ġisem. Skont l-umanità tiegħu huwa bin David. Imma li skont l-Ispirtu tal-Qudusija kien iddikjarat bin Alla kif bis-seta bil-qawmien mill-imwiet. U dak kollu li ġara f'dawk it-3 snin il-klejm ta' Ġesu li hu liben ta' Alla issa kienet verifikata fil-qawmien mill-mewt tiegħu billi Alla kien qed jagħti xhieda li hu tassew ibnu. Fil-lejl ta' qabel ġie tradut waqt li Ġesu kien qiegħed jitkellem mal-Apostli. Għalilhom li hu sejjer u jħejji post għalihom u li jerġa' jiġi biex fejn ikun hu aħna l-Apostli disċipli kollha nkunu miegħu. U kien Tumas dakinhar illi qabeż u saqsih qallu mulej ma nafux fejn insejjer. U kif nistgħu nafu t-triq? Tiftakru għat weġiba ta' Ġesu? Qallu Ġesu jien hu t-triq, il-verità, il-ħajja. Jien hu l-ħajja. Min hu l-ħajja? Mhux sempliċiment jiena ħaj jew jiena ngħix, imma jiena l-ħajja nnifisha. Jiena s-sors ta' kull ħajja. Ma tgħidx l-Iskrittura illi huwa Alla li jagħti l-ħajja lil kull bniedem. Li ssaqsi jew tesiġi għalik innifsek jiena l-ħajja hija klejm li inti tassew Alla. U Ġwanni kien qalilhom lil Lut illi liben għandu l-ħajja fih innifsu, li liben jagħti l-ħajja lil min irid. U darba boħra qalilhom għalhekk iħobbni missieri għax nagħti ħajti biex nerġa' naħodha. Ħadd ma joħodili iżda jien nagħtiha minn innifsi. Għandi s-seta nagħtiha u għandi s-seta nerġa' noħodha. Għax jiena l-ħajja, jien ngħix minn innifsi u jekk nagħżel li nagħti ħajti biex immut, jien ukoll għandi l-qawwa biex nerġa' nieħu ħajja u nerġa' nqum mill-mewt. Dik hija klejm li huwa Alla biss jista' jagħmilha. Poġġiha fuq il-fom ta' bniedem komuni u tinstema bħalli kieku ġenn. Ma poġġiha fuq il-fom ta' Ġesu Kristu u stenna 3 ijiem wara li qatluh. U
Tumas issa kien iffaċċjat b'Ġesu li qal li huwa l-ħajja, issa ħaj wara li kien miet, issa qiegħed jgħix. U Tumas fehem illi l-qawmien ta' Kristu kienet l-evidenza li tassew dan hu l-iben divin ta' Alla. U staqarru dik il-famuża staqarrija mulej tiegħi u Alla tiegħi. Applikaw dan l-affarijiet kull wieħed għalina nfusna. Tumas emmen 10. Ma Ġesu jagħti barka il-dawk illi bħalna ma rajniex il-Ġesu xoxt u madankollu nemmnu. Tumas għax rajtni jemmint. Imberkin dawk li ma rawx u madankollu emmnu. Dawn l-imberkin, dawn il-ħenjin, ħuti dal-għodu u maħna. Aħna nemnu mhux bajnejna magħluqin. Dik mhix fidi biblika. Dik hija biss superstizzjoni meta temmen bajnejk magħluqin. Xi ħadd filosofu diskrivija bħala a leap in the dark. Taqbes fid-dlam bit-tama li ssib xi ħaġa taħt riġlejk. Aħna ma nagħmlux ċuċati u ġennati bħal dawk. Fejn isserraħ il-fidi tagħna? Għaliex nemmnu li Ġesu qam mill-mewt, li Ġesu u tassew li ben Alla? Għaliex il-vers ta' wara jgħidilna u tassew ħafna sinjali oħra għamel Ġesu quddiem id-dixxiepli tiegħu. U li ma nkitbux f'dan il-ktieb. Imma dawn inkitbu biex temnu li Ġesu l-Kristu bin Alla u biex billi temnu ikolkom il-ħajja f'ismu. X'qed jgħid Ġwanni hawnhekk? Ġesu għamel ħafna aktar mirakli milli ktibt fil-Evanġelu tiegħi. Jiena għażilt madwar 7-8 meta bidel l-ilma f'inbit, meta qajjem, meta fejjaq lil mifluċ, meta ta' id-dawl lil dak li kien għami minn twelidu, meta qajjem lil Lażru mill-mewt u oħrajn. Dawn ktibthom biex intom temnu. Fi kliem ieħor, għalkemm intom ma kontux hemm, aħna konna hemmhekk, aħna rajnihom dawk l-affarijiet u issa aħna qegħdin nagħtu xhieda bil-miktub ta' dak li rajna u smajna u messew idejna biex intom tingħaqdu magħna fil-ferħ tagħna u intom ukoll temnu li Ġesu qam minn tassew minn bejn l-imwiet u billi temnu ikolkom il-ħajja f'ismu kif għandna aħna ukoll. Hemmhekk hija l-fidi Kristjana, fidi bbażata fuq ix-xhieda li taw l-apostli miktuba għalina bl-iswed fuq l-abjad fil-ktieb fl-Iskrittura. Kif taf li ġara l-assedju l-kbir f'Malta? Kont hemmhekk dakinhar? Kif taf illi kien hemm l-ewwel gwerra dinjija u Malta kienet post fejn kienu jiġu s-soldati u jfejquhom in-nurses ta' Malta? Kif taf? Kif taf li darba ġiel kontu riġġieru f'Malta? Kif taf? Ma kontx hemm, imma naf. Għax hemm xhieda storika miktuba li dawn il-ħwejjeġ ġraw tassew aħna nemmnuhom bla problemi ta' xejn. Issa għandna xhieda tal-apostli li qegħdin jgħidulna xraw u semgħu minn Ġesu u l-avvenimenti kollha li ġraw biex aħna wkoll nemmnu li dawn l-affarijiet huma veri, nagħmluhom tagħna, nemmnuhom u bit-twemmin tagħna fi Kristu aħna ikollna il-ħajja. Ġesu lilna jagħtina din il-weda imberkin
dawk li ma rawx u emmnu. Imbirka, ħenjin, ferħana. Għaliex aħna ferħana dal-għodu? Għaliex permezz ta' Kristu aħna għandna il-ħajja ta' dejjem. Aħna għarafna lill-Alla li nistgħu nsejħulu missierna. Aħna għandna il-mafra ta' dnubietna, aħna milquwejn fih, aħna rikonċiljati miegħu. Aħna issa ulied Alla u lill-Alla nsejħulu missierna. Ferħana x'tagħna l-Ispirtu tiegħu jammar ġo qlubna. Ferħana għaliex anke fit-tiġrib u tbatijiet tal-ħajja aħna għandna tama soda qawwija għax bħalma Kristu rebaħ kontra l-aradu tagħna il-mewt aħna bis-saħħa tiegħu nistgħu nirbħu ukoll. Tħobbuh għalilna Pietru għalkemm ma rajtuhx u temmnu fih bla ma tarawh issa u tifirħu b'ferħ li ma jitfissirx u mimli glorja. Nifirħu diġà issa li maħniex narawh. Kemm se nifirħu iktar ħbib tiegħi meta aħna narawh wiċċ imwiċċ, meta jiġi jilqana għandu u ngawdu l-preżenza glorjuża divina tiegħu għal dejjem. Iva tassew aħna ħenjin illi natajna dan id-don li nemmnu fi Kristu rixoxt. Sar minn Tumas. Fil-Bibja jerġa' jissemma darba oħra fl-Atti, meta kien miġmuħ jissemma bismu miġmuħ mal-apostli l-oħra kienu qegħdin jitolbu ma' Marija u d-disċipli l-oħra. Imbagħad ġie l-Ispirtu Santu fuq l-apostlu l-bqija tal-Knisja u Tumas bħall-apostli l-oħra kienu ixandru lil Kristu rixoxt. Għal-bidu kienu magħluqin ġo Ġerusalemm. Imma mbagħad ma' żmien l-apostli kollha ħarġu minn Ġerusalemm u marru f'postijiet diversi ixandru lil Kristu. L-istorja sa mhix fl-Iskrittura ma hemm evidenza qawwija biżżejjed storika li tgħidilna li Tumas mar ixandar lil Kristu l-Indja qabel William Carey. U l-istorja tgħidilna wkoll li Tumas attwalment miet martri għal Kristu. Nitkellem għalija nnifsi. Jiena wkoll għandi d-dubji tiegħi. Hemm naqra minn Tumas ġo fiha. Naf kemm ma naf xejn u anke dak li naf li jista' jkun naqra ċeqlembuta. M'iniex żgur fuq kollox, lanqas fuq dak li nitgħallem mill-Iskrittura. Għax ċertu dottrini tajt imma qiegħed nifhem sew. Iva jien ukoll għandi d-dubji tiegħi. Meta nasar kollox u ngħid imma fl-aħħar mill-aħħar x'inhuma dawk il-veritajiet li inti ċert assolutament minnhom? Illi huma assolutament blata soda, illi inti m'għandek laqqas liċken dubju minnhom. U qatt naħseb ftit x'inhuma dawn il-veritajiet illi meta tasar kollox ngħid dawn huma l-affarijiet li jiena nemmen fihom fi żgur. Tliet affarijiet. L-ewwel waħda li inċert minnha hija li dan il-ktieb il-Bibja mqazza hija l-kelma vera awtorevoli ta' Alla. Dak jinċert minnu. Tieni ħaġa li jinċert minnha li Ġesu li mallem tiegħi hu Alla il-Ħallieq u s-Salvatur tiegħi. Bli Kristu jien nagħtih qima. It-tielet ħaġa li jiena ċert minnha u żgur li s-salvazzjoni tiegħi hija grazzja ta' Alla. Tgħidli kif tista' tkun ċert li Ġesu u Alla għax il-Bibja hekk tgħid. U kif tista' tkun ċert li s-salvazzjoni hija qotja li mhux xi ħaġa li ħdimt għaliha inti ma xi ħaġa li ngħatatlek? Għax li tagħtili din l-qotja hija mtaqba b'żewġ imsiemer. Għalhekk naf li s-salvazzjoni tiegħi hija grazzja
Nittama li intu wkoll dalodu tista' tgħid jien ukoll għandi d-dubji tiegħi fuq ħafna affarijiet imma fuq dan jinċert li l-Iskrittura l-kelma talla li Ġesu Kristu hu Alla u li Ġesu Kristu miet fuq is-salib u s-sammar biex jiksibli il-salvazzjoni b'xejn. F'nofs frar li għadda kien hemm skola fin-Niġerja tal-bniet. F'daqqa waħda ġiet attakkata minn grupp ta' ġihadisti Iżlamiċi, il-Boko Haram. U ħatfu l-dawn it-tfajliet kollha, qabbewhom ġo trakkijiet u ħarbu bihom. Waqt dan l-attakk kollu 5 tfajliet sfortunatament mietu mafġa minn sħabhom stess. Saru negozjati bejn il-gvern tan-Niġerja u dawn it-terroristi għal ħelsien tagħhom. Fost dawk it-tfajliet kien hemm waħda jisimha Lea. Din Lea għandha 15-il sena. Tħobb il-bioloġija, tħobb il-chemistry, tgħin ħafna fid-dar, tifla li tħobb tkun ma' sħaba u tiddeverti ma' sħaba u li kienet qiegħda tistudja biex issir tabib. F'Marzu ftit ilu ġimgħa l-oħra irnexxielhom jiksbu l-ħelsien ta' dawn it-tfajliet. U ġabuhom lura fis-satra tal-lejl u ħallewhom fil-belt tagħhom. Tistgħu timmaġinaw ix-xeni ta' ferħ tal-ġenituri tagħhom u l-qraba tagħhom jerġgħu jilqgħu l-tfal tagħhom fi ħdanhom. Fost il-ġenituri li kien hemm Rebekka tfittex lil Lea binta u tfittex law u tfittex lem li Lea baqgħet ma sabitix. U staqsiet il-sħaba. Fejn hi binti, fejn hi Lea? Sħaba għalula Lea kienet magħna fuq it-trakk lesta biex tiġi lura. Imma il-Boko Harams riedu li hi tafferma li Musulmana. Lea nsertat l-unika Kristjana Evanġelika li kien hemm fil-grupp kollu ta' 100 tfajla. Ibis. Kull ma rridu tagħmel l-istqarrija ta' fidi Musulmana. M'hemmx Alla, ħlief Allah u Muhammad u għal-profeta tiegħu, dik kull ma riedet tgħid. U kienet tinħeles. Imma Lea ma kienitx lesta lanqas għal minuta waħda li tiġħad lil Kristu lanqas biex tikseb il-ħelsien tagħha. U waqt li qegħdin nitkellmu, Lea għadha x'imkien fin-Niġerja maqbuda minn dawn il-ġihadisti kattivi. Jien nammira din it-tifla għax għalkemm hija ċkejkna. Il-fidi tagħha hija b'saħħitha aktar mill-armi u l-vjolenza li jużaw kontra tagħha. Nammira għall-fidi tagħha fi Kristu u għall-lealtà tagħha lejn l-imgħallem li fdija b'demmu. Mejja nitolbu għalija l-ħelsien tagħha biex tirritorna lura d-dar. Nitolbu għalija biex iżżomm sod fil-fidi. Lea kienet qis lil Kristu li għandu valur li huwa prezzjuż aktar minn kollox. Prezzjuż anke aktar minn ħajjita. Ma kienet lesta u hi lesta llum illi tmut għal Kristu imma ma kienx lesta illi titlaq lil Kristu. Għax tqisu
ta' prezz ta' valur infinit. U ċertament Kristu li mit għalija mhux se jitlaqa' waħedha. Ħuti dal-għodu se tagħmel bi Kristu. Kif tqisu li Kristu x'valur tagħtih, kemm tqisu il-prezz tiegħu, x'valur għandu Kristu għalik. Temmen dal-għodu li Kristu qam mill-mewt. Rajthom il-marki tal-imsiemer f'idejh, dawk qegħdin hemm minħabba fik. Lest li ma' Tumas u mal-qaddisin kollha f'did-dinja u fis-sema tinżel għal rkubtejk u tadura lil feddej tiegħek u tgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind.